tatux lil klieb dak li hu qaddis u tixftux il-ġawar tagħkom quddiem il-ħnieżer li ma jmorrux jafġuhom b'saqajhom u mbagħad iduru għalikom u jqattawkom bisnienhom. Mela dak kollu li tridu lil bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom, għax din hi l-liġi u l-profeti. Għaddu mill-bieb id-dejjaq, għax wiesa l-bieb u spazzjuża t-triq li tieħu għat-telfin u ħafna huma li jgħaddu minnha. Imma kemm huwa dejjaq il-bieb u dejqa t-triq li tieħu għall-ħajja u ftit huma li jsibuha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Probabbli li bil-Malti smajna l-espressjoni il-biskuttini fħal il-ħmir. Bija rridu nfissru li ħasra tara affarijiet prezzjużi u ta' valur fidejn min jiddisprezzhom. Forsi din l-espressjoni hi simili għal dik li qed jagħtina Ġesu illum. Tixħtux il-ġawar tagħkom quddiem il-ħnieżer? Hawn l-interess ta' Ġesu mhuwiex li jeskludi lil xi ħadd, imma li jenfasizza is-safa. Is-safa tal-fidi li ġiet fdata lilna minn Alla kollu mħabba u għerf. Il-Knisja tal-bidu tirreferi għal dan il-vers b'relazzjoni mal-Ewkaristija. Il-mulej jistedinna biex niklu mill-mejda tiegħu, imma aħna għandna nersqu għal din l-ikla b'ruħ safja li tistħu ilha don kbir. Fil-vers li jmiss imbagħad, il-mulej jolli il-livell tal-liġi billi jurina il-perfezzjoni tal-imħabba. Li nfittxu il-ġid tal-oħrajn u nagħtuhom l-aħjar li nistgħu għalihom infushom. Mhux biżżejjed li nevitaw li nweġġawhom jew li nagħmluhom il-ħsara, imma għandna nfittxu li nagħmluhom il-ġid. Imbagħad Ġesu jikkwota t-Testament il-Qadim li wieħed jagħżel bejn żewġ toroq, waħda tieħu għall-ħajja u l-oħra għat-telfien. Insibu dan fil-ktieb tad-Dewteronomju kapitlu 3 minn vers 15. Ara, qed impoġġilkom qudiemkom illum il-ħajja u t-tajjeb, il-mewt u l-ħażen. U aktar tard jgħid, għalhekk għażlu l-ħajja biex intom u wliedkom tgħixu. Ġesu fil-Vanġelu tal-lum jikkonfrontana bl-istess għażla. Inti taf li ma triq hija tmiexi u din ser twaslek għad-destinazzjoni tajba. Int bilanċ għall-Quddusija u għan-nar tal-imħabba t'Alla. Għatini li nħobbok mulej tiegħi u li nara li l-nifsi kif tassew jien, pellegrin fuq din l-art, nisrani imsejjaħ biex nirrispetta u nħobb daw kollha li f'ħajti tlaqqani magħhom, kemm il-ħbieb tiegħi kif ukoll l-dawwa tiegħi. Enni nirbaħ fuq ir-rabja bil-ġentilezza, fuq il-kilba bil-ġenerożità u fuq l-apatija bil-fervur. Enni ninsa li l-nifsi u noħroġ minn triqti biex nilħaq u nservi lill-oħrajn.